Il-ħadd ta' 17 il-ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 6, versi minn 1 sa 15. Wara dan, Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija, jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh, għax raw is-sinjali li kien għamel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela lejn l-oljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib il-għid, il-festa tal-Lut. Ġesu refa' għajnejh, lemaħ kotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: "Minejn nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom x'jieklu?" Dan qalulu biex jippruvah, għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: "200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit." Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, hu xmun Pietru, qallu: "Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xgħir u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies?" Qiegħdu n-nies bil-qiegħda qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix. Għalhekk in-nies, xi 5000 raġel, qagħdu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobsiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela." Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xgħir wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu: "Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja." Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jieħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-oljiet. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'din id-dinja li verament tista' taqtanna l-ġuħ u l-għaġġ profond li aħna nesperjenzaw. Folla kbira ta' nies inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, bla dubju għax kellhom il-ġuħ għall-kelma tal-ħajja. Meta sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu rridu jibatuhom lura lejn djarhom għax huma ma kellhomx ir-riżorsi biex jitimgħuhom. Huma kkummentaw ukoll li kieku kellhom jonfqu l-flus biex jixtru x'jieklu lil dik il-folla kbira, kienu jridu jonfqu tal-anqas paga ta' 6 xhur. Ġesu, il-ħobs tal-ħajja, ħa il-ftit li kellhom, 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U wara r-rat ħaj lil missieru tas-sema, qasmu lil kulħadd sakemm kielu u xebgħu. Il-mulej dejjem hekk jimxi magħna. Ikun ridna nagħtuh il-ftit tagħna bil-fidi u l-fiduċja fih li hu kapaċi jimmultiplikah għal ġid tal-oħrajn. Il-miraklu ta' Ġesu li jitma' il-5000 raġel huwa l-uniku wieħed irrakkuntat fl-4 Vanġeli. X'inhu s-sinifikat ta' dan il-miraklu? Dan il-miraklu fakkar lil poplu fil-providenza ta' Alla meta temaħħom fid-deżert
meta kienu taħt it-tmexxija ta' Mosè. Dawn meta qabadhom il-ġuħ, Alla batilhom il-manna xiklu. Dan l-ikel kien bitħejjija għal veru ħobs li jinżel mis-sema kuljum fuq l-artali tagħna li hu Ġesu innifsu. Hu l-uniku li jissodisfa il-ġuħ spiritwali tagħna u min jiekol minn dan ma jmut qatt imma jgħix b'Ġesu għall-eternità. Inti tersaq lejn Ġesu biex tagħtih il-ftit tiegħek fiduċja li hu bih se jibdel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn. Ġesu, il-ħobs ħaj li jinżel kuljum f'kull qudiesa li titqaddes. Jiġi biex ikun il-ħobs li jgħajjex lilna l-koll. Qiegħed tersaq b'qalb safja biex tirċevih? Jew tħallih jistenna waħdu fit-tabernaklu tal-knejjes tagħna? Mulej, inti tissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qlub tagħna billi titmana bik innifsek fl-Ewkaristija mqazza. Imlini bil-gratitudni u għatini qalb ġeneruża biex nagħmel ħin għalik biex nipprepara bil-qrar u niġi nintaqa' miegħek fil-quddiesa u tqarbina anki dik ta' kuljum. Għamel li nkun ukoll ta' xhieda għal ta' madwari biex huma wkoll jiġu jduqu mill-benna li int biss taf tagħti, il-benna tiegħek innifsek. Amen.